Ftit wara nofs il-lejl li jittieħed il-vot dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni brabta ma' loti tal-kuntratt għall-estensjoni tal-Power Station. Fuq talba tal-Oppożizzjoni id-deputati kollha kellhom jiddikjaraw wieħed il-vot tagħhom. L-iskrivan tal-Kamra beda jsejjaħ l-ismijiet u l-unika deputat li vota kontra sħabu tal-grupp parlamentari kien id-deputat nazzjonalista Mario Gallia. Gallia Mario. Il-Kamra notat mal-ewwel li Mario Gallia kien ivvota iva, jiġifieri favur il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li tikkundanna l-loti tal-kuntratt għall-estensjoni tal-Power Station lill-BWSC. Ħankomplu, inżommu l-ordni, ekk joġobkom. Ħankomplu bl-ismijiet, Onorevoli Joe Mizzi. Iva, se nkomplu bl-ismijiet. L-Speaker Michael Frendo ħalla l-votazzjoni għaddejja u din intemmet b'maġġoranza tad-deputati favur il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Kien f'dan il-ħin li l-Viċi Prim Ministru Tonio Borg gideb fuq id-deputat Laburista Justin Caruana meta allega li vvutat man-naħa tal-Gvern. L-Onorevoli Justin Caruana qalet le. Kienet dikjerazzjoni inventata minn Tonio Borg mingħajr ebda bażi, tant li Justin Caruana ivvutat qabel Mario Gallia u waqt il-vot tagħha ebda deputat tal-Gvern ma rreaġixxa meta d-deputat Laburista iddikjarat il-vot tagħha. Cardona Chris, Caruana Justin, Passar Joseph, Kauki Gino, Colero Preca Marie Louise. Flok ħabbar ir-riżultat li l-mozzjoni għaddiet, Michael Frendo ddeċida li jissospendi l-Kamra u jmur jisma' recording tal-votazzjoni. Ħanisma' recordings tal-votazzjonijiet. Ħanisma' recording ta' kulħadd. Minħabba li tqajjem dubju. Ħanissospendi s-seduta u Żommu l-ordni. Ħanissospendi s-seduta, il-seduta hija sospiża. Bi protesta l-Oppożizzjoni telqet il-barra mill-Parlament. Dak li ġara l-lejla fil-Parlament huwa tal-mistħija d-demokrazija tagħna. Għandna konferma li għandna gvern instabbli immexxi minn Prim Ministru dgħajjef. Fil-Parlament il-lejla assistejna għall-istess ħaġa li ġara fl-iskandlu tal-BWSC fejn dan il-gvern jipprova ibiddel l-affarijiet, idawwar ir-regoli sakemm ir-riżultat jogħġob lilu. Il-poplu Malti u Awċi mhux ħajinsa dak li ġara l-lejla. Fis-sigħat bikrin ta' filgħodu l-Speaker Michael Frendo iddikjara li r-recording tal-votazzjoni mhuwiex tajjeb u għalhekk talab vot ieħor, din id-darba mingħajr il-preżenza tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. B'din il-mossa l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni m'għaddiex b'35 vot kontra u xejn favur.